Mela, su, bintek tajt li inti know it all. Issa, ħansaqsuk diversi mistoqsijiet li għandhom xjaqsmu maffarijiet li tajt bintek, jekk iġiba tajba, ħanitfaw xi ħaġa fix-shower ta' Valentina, jekk iġiba mbagħad ħażina ħanitfaw fix-shower li ħaġi għandek. Kien inti taħseb dwar dis-sistema. Toġobni ħafna. Waħen wiċċu jixħar kif issemlu l-ingredienti. Ħanibdew. Valentina tuża dil-kelma. Ħanaqra sew. Intertwine. Ma nafix, qatt ma smajta. Jiena nkun onest miegħek, aqsiem. Għazzi ma għod smajta. Xi ħadd jafa hawnhekk intertwine? Ħadd meme tafa, meme. Zom, Ma tafiex? tispiega ħin, Mela, x'inhi intertwine? Intertwine, meta żewġ affarijiet tajjeb jekk jiġu f'waħda kważi, tant kemm tkun close il-ħaġa. Imma di vera jew tivvintaj. Le mhix Li vera, fit-tixtom daw verifikati. Mela tajjeb mela nitfgħu l-ewwel ingredient ta' ġebed ħażina. Ilma, xint il-konsistenza dejjem tibda mill-ilma. It-tieni waħda. OOTD. OOTD. Jiena ma nafhom. Kellim fit-tixtom, Qatt ma smajta. Laqas. Kif ma OOTD. smajta? Ma kif jista' jkun OOTD tkun taf x'inhi? Qasem xi ħaġa x'naħseb. Outfit of the day. Imma dikka xi ħaġa inti. Mhux għalhekk. Imma ħanejlek, ma jisabet għalija, ma peress li xaġa tal-moda, pretendi tkun Imma sorry qatt ma ta' qudiemi kif tidni Basta nafa. ikona tal-moda. Imma qaffet li taħdem bid-doment, ma nistax Alright, isma' da mhux xaraban, da ma Le, zom għadda, zom, biex nkunu korretti u koll. Ma fintati xiet eżisti. Teżisti. Jien ma nużajiex. Daqsek. Itfala, x'ħad itfala? Għanna il-ħolli Inti dawek powder. titfaħħom. Ejja. Mhix toltan. Imma ma dil-loba, L-loba. Holy powder, xieġbi l-aħdar. Dak jaqbad, jaqbad. Mela, ħammorru, ismaħħa di għandek iċ-ċans. Organic reach. Organic reach. Organic naf x'inhu. Allura, Organic reach. Oġġett organic. Mela, Imma organic reach li tajt bija. jena kikun iħoda mis-sens biss, prova raġuni. Organic reach. Differenti l-organic qed jilħaq. Imma bla sens, Bla ma hemm sens. sens. Janka jiena- Sajja. Tara fuq Facebook ħafna endi. Ħadd kompli titfass inti. Jekk iġġiba ħażina. Hi, laqas waħda minn ħanġib tajba. Mela, x'inhi organic reach jekk jogħġbok? Organic reach huwa ma bħal meta tempju tibboostja xi ħaġa int fuq Facebook tajjeb ikollok min jaraħħa xkun Reach. Ta' issa Imma mhux organic reach. Organic mingħajr ma ma tħallas. tħallas. Organic Biċċa hija organika, itfala, sabi, itfala. Għanna issa għanna l-ketchup. Tija naqra ta' tija għattoma. Bil-kulur ġejda. Naħseb kannella. Naħseb għadu tiegħek ġdid. tisħabtu dak. Le, għaxa. Ġidek tajba għadu ġdid. Għawni ħin, għasek l-istoria, itfala. Itfala ġbi. Jaj mama. Ejja, tlaqra. Alright, ketchup u l-axħar wahda faċli ħafna di. Ejja, di Di, tajba. don't let me down. Nipprovu. Twerk. Jew ikella twerking. Tista. Twerking huwa l-att ta' anka jien nafa. Anka jilna. Twerk x'inhu? Ejja ma. Twerk. Ejja ma. Ejja. Twerk ja. Twerk ja. Ejja ma twerk. Twerk. Issa di aħjar turi għamil tispjega. Jena dejjem Ejja ma. Xej, mela Xej. twerking hi? Twerking tippop pal-pata tal-qoddim u l-ura ma. Ek. Fimni rajt twerk għajar,